Gburi li l-ħolma tiegħi 10 snin ilu saret realtà, dik li l-Gżira Għawdxin issir id-dar naturali tal-politika progressiva. Iddikjara dan il-Prim Ministru MEXXEJ Laburista Joseph Muscat quddiem folla kbira fil-Pjazza ta' Santa Margerita f'ta' Sannat Għawdex, kif kompla jdur il-lokalitajiet biex flimkien ma' martu jirringrazzja lill-poplu għall-appoġġ li dejjem tah. Il-Prim Ministru qal kif għall-ewwel darba fl-istorja Maltija, il-ħaddiema u żgħażagħ Għawdxin qed isibu xogħol f'Għawdex stess. L-għażla tal-Għawdxin kienet illi imorru iterqu ta' kuljum Malta. L-għażla tal-Għawdxin u taż-żgħażagħ Għawdxin fis-snin li ġejjin tkun jekk iridu jsifru, jekk iridu jmorru Malta x-xogħol jmorru, imma ħajkun hawn aktar xogħol hawnhekk f'Għawdex stess għal min irid jibqa' hawnhekk. Dr. Muscat semma l-proġett ta' 9 miljun euro ta' ċentru ta' innovazzjoni li minn fabbrika mitluqa inbidlet f'magna ta' xogħol għall-Għawdxin. Issa anke il-fabbrika l-antika tal-ħalib reġgħet saret ħadet il-ħajja fejn saret ċentru ta' innovazzjoni. Fejn mhux ħanaħilbu l-baqar, ħanaħilbu x-xogħol għall-Għawdxin, għaż-żgħażagħ Għawdxin illi meta issa jmorru jistudjaw Malta fl-oqsma tat-teknoloġija, tal-finanzi, fl-oqsma kollha jafu li għandhom għażla. Il-Prim Ministru semma wkoll kif Għawdex riċentement fetħet l-aqwa skola medika fl-Ewropa li għażlet l-Gżira Għawdxin bħala l-bażi tagħha. U min qatt kellu jgħidilna li minn sitwazzjoni bla investiment ta' xejn, ikonna u naslu f'sitwazzjoni fejn waħda mill-aqwa universitajiet tal-Ewropa tiftaħ l-iskola medika tagħha mhux Malta f'Għawdex stess. U semma wkoll kif għall-ewwel darba fl-istorja politika Maltija Għawdex għandu membru parlamentari Ewropew għalli jinsab ċert li minn ġej warajh ser ikompli jibni fuq dak li diġà sar biex Għawdex jibqa' jkollu investimenti bla preċedent. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.